حبيب اللو ماندي راكونت إيهور من تيهي نالا ساكم كل هدا شل سنة هنا كنا نقودو إمدينا رود و أمي نيلو ليا كنت نزلنا يدو لرانده باوت تا هالقرمي نقا اللو ماندي تزيستي جفيري دا إما أم ديك التريق مبات لداتي المانويل ديمك جفيري لمك إسا مش ديك التريق التون دالي دور كاوتسيو ماخا l-oħra hemm dik oħra ikbar kabruwa kienu ġifieri xi kien iżgħar hawn huwa xi monument fjur bankijiet insomma bankijiet dejjem kienu ma banki siġar niftakar jien dak iż-żmien li konna għadna tfal issa llum irranġawha ħafna. U kienet niżżil hemm insomma u toqgħod titkellem ma' n-nies u hekk ma nisa bħala dan aħna qogħdu nlagħbu ma' tfal u hekk. U darba hemm minnhom ħejja qabad ġebla jien. U ta' faħħek għal ġilu f'sitrieq. U daw kienu dul karozzi jiduru hekk mar-roundabout dak iż-żmien. U bda qgħod dil-ġebla ġiet fuq windscreen ta' wieħed la waqaf u ħareġ qallu sinjura qallu t-tifel hekk ħal imam qommi qallu ġara ġara. U mbagħad induna li ħol it-tifel tagħha kien ta' tifel. U ħareġ hekk kullu qallu sinju qatlu wisma' qatlu m'għamillek xejta qatlu mbilita fa' ġebla u laqtek qatlu ma kissirilekx il-windscreen qatlu b'daqshekk. Għatu toqt tamil storbius kja. Għax ħanajt il-kom n-nisa ma t-raġunax maqom. N-nisa bla raġuni, ħbib. Għajt il-kom jien. Għazaw mi biex immaqdar n-nisa. Imma il-verita, ija verita. Ma n-nisa ma t-raġunax. Għazaw ma mbad, ma nafx għal kien dan, taħġa karozza. Għazajja. Għalħillu li mbad, ommi wara la għudbetu l-ħija kien taġi l-veri. Ma dak li kien kif irraġunat hekk li kien kont illu kont għandix Marja, pereżempju jien kont tifel mod ieħor, imma tkun kbir tgħid tajba din flok għadlu skużani, qabdet tgħidlu b'daqshekk x'għamilek it-tifel mbillaqtek għal jiskri ma kissrulekx ta' ċilhom in-nisa. Għanejtlek. Ġifieri l-irġiel ikkumpatuhom naqra. Vera tnejdlek kull naqabżulek ta' ħanejtlek għax. Jinniħu minn tiegħi kultant tibdejt ċuċati, bla sens ċuċati li tbdejt, m'għandi xejn kontra l-mara tiegħi ħobhom nirrispettata ġifieri, imma kultant jibdew jidu ċuċati, ngħid imma dinha l-mara tiegħi, taf kif jagħmlu daw in-nisa, jibdew ħorġu jidaħlu xi fellu ġa moħħhom u jibqgħu sejrin jgħidu bih insomma. Mbagħad tinduna li taċċajtu insomma l-ħaġa. Imma qed ngħidilkom ġifieri ħejja fa' speċi ma kienx kien għadu żgħir. U dak ta' faġeblek, mhux għal karozzi ta' faħħa ta' faħħek biex jarkem fejn tasal. Ġew skin ta' karozzu. U omm niftakar hekk kienet għadha fuq tagħha ta' mhux lejla ħax imbagħad lejla ħal miskina mardet u hekk. Imma dak kien għadha dak niftakar hekk ħarit qajtlu b'daqshekk billi laqtek il-karozza ma kissirlek xi rubi skrim taħlu tagħmla bikbar qalsu. Nimbagħad taħseb għalhekk qabad u talaqlek għal bodi. Mus n-raġuna, ma mara għad mis n-raġuna, l-għura jidak għalinda barrozi, un-flaqlib. Ma ma kienx iġi fikis l-Louis Krim ġitti, ma mux sara fil-Louis Krim. Dika għenet rakonti uħor minn tijeħ bib, rakonti li niftakarom, Halloween jekk u ma nizijom għattu. Għan kompli nħallikom issa, un-tejkom il-ġurnata tajba.